Tal-kontijiet pubbliċi ta' nhar it-tnejn kienet ikkaratterizzata b'mumenti ta' eżitazzjoni. Għal diversi mistoqsijiet George Farrugia kellu mumenti ta' silenzju u aktar minn darba wieġeb ma nafx. Fix-xhieda tiegħu fil-laqgħa li kienet maqsuma fit-tnejn komplew joħorġu dettalji ġodda. Mistoqsi dwar xi pagamenti msemmija female lil Olivier de Richmond, Farrugia der inċert ħafna u qal ma jiftakarx dawn il-ħlasijiet x'kienu. Dwar it-tifsira tal-kliem The Big One li kienu mniżlin f'din l-email, Farrugia qal li kien qiegħed jirreferi għal xi somma ta' flus kbira. Mix-xhieda ħareġ ukoll li Naim Ahmed ta' Trafigura kien silef xi 50,000 euro lil Farrugia. Hawnhekk Owen Bonnici staqsa kif jista' jkun li Farrugia kien qed jagħti eluf f'commissions u rigali u fl-istess ħin kellu bżonn jissellef mingħand Naim Ahmed għal proġett ta' karozza ta' drag racing. Farrugia ddefenda ruħu billi qal li jekk kellu bżonn u ċaħat li dawn il-flus intużaw biex jitħallsu terzi persuni. F'email oħra din id-darba indirizzata lil George Stassis ta' Mamidakis Group, Farrugia jagħtih dettalji dwar offerta li kienu tefgħu għal privatizzazzjoni tal-Petroleum Division tal-Eni Malta. Farrugia saħaq li l-informazzjoni mogħtija lilu minn Ray Ferris u kif tidher f'din l-email ma kienx veritiera. Bonnici staqsa kif Ferris taħdin l-informazzjoni u riżulta li kienu ntalbu xi rigali u saħansitra ħlas ta' 40,000 euro jekk il-kumpanija ta' Farrugia tirbaħ il-bid. Meta mistoqsi lil min ċempel minn barra lill-avukat tiegħu meta semma fuq il-Gazzetta fl-20 ta' Jannar 2013, Farrugia der konfuż u seduta ġiet sospiża għal ftit minuti sakemm Farrugia ikkonsulta mal-avukati tiegħu. Owen Bonnici staqsa lil min ikkonsulta jew kellem Farrugia minn mindu ismu semma fuq il-Gazzetta sakemm batu għalih il-pulizija, imma Farrugia żamm lura milli jwieġeb jew wieġeb kemm xejn xott. Bonnici saħansitra fakkar lil Farrugia li ngħata l-maħfra biex huwa jgħid il-verità. Fix-xhieda tiegħu Farrugia qal li ma tkellimx ma' membri fil-Parlament, imma Frank Sammut kien mar ikellmu fl-uffiċċju tiegħu. Issuktaw il-mistoqsijiet jekk ikkuntattjax lil xi ħadd fejn jekk mhux mistoqsi speċifikament, Farrugia der inċert. Aħna qed insaqsu. Any person. Seta kien qassis. Any person. Xi ħassis kellimtu. B'ton l-instema ta' dieqa qal li issa jaf min huma l-ħbieb tiegħu. Sirt naf min huma l-ħbieb tiegħi. X'ħafna nies ma kellmulix iżjed. F'xi waqtiet matul il-laqgħa Farrugia der emozzjonat u għajjien kif xedu l-kummenti ta' wħud mill-membri tal-Kumitat. F'ħin minnhom Farrugia ammetta li jirringrazzja lil Alla li f'ċertu żmien meta kien taħt pressjoni m'għamilx xi affarijiet li ġew f'moħħu. Il-laqgħa li mis tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi se ssir nhar l-Erbgħa li ġej.